Għal darb'oħra l-Gżira Wċija minsija mill-Gvern ta' Joseph Muscat. Każ ċar ta' dan huwa triq ir-Ramla fin-Nadur, triq oħra ma' dawk tal-Imġar, Kenuna u Xajma li jinsabu fi stat ta' kollass. Kif żvelajna il-ħadd fuq is-sit netnews.com.mt, fit-triq li tagħti minn Nadur għar-Ramla hemm parti li jidher li qed iċċedi. Din it-triq tintuża minn mijiet ta' karozzi kuljum li jinżlu għal bajja tar-Ramla, kif ukoll minn numru kbir ta' residenti li joqogħdu fl-inħawi tal-ħali. F'post fuq Facebook il-kellim tal-Oppożizzjoni għal Għawdex Chris Sajt kiteb li din hija triq arterjali li taqa' taħt ir-responsabilità diretta tal-Ministeru għal Għawdex. Il-Kunsill Lokali tan-Nadur irrapporta u talab azzjoni dwar dan il-periklu diversi drabi, iżda kien biss wara li ttella filmat fuq il-midja soċjali li l-Ministeru għal Għawdex iddeċida li jieħu azzjoni. Konferma oħra li l-Gvern nesa lil Għawdex huwa l-fatt li fl-aħħar sentejn ma nġabux fondi tal-Unjoni Ewropea għat-toroq f'Għawdex. Bħalissa f'Malta qed isiru diversi toroq arterjali b'fondi Ewropej, iżda f'Għawdex mhu jsir xejn. Chris Sajt sostna li parti minn triq ir-Ramla u triq il-Ħanaq 5 snin ilu kienu saru ta' malajr minn Gvern Laburista qabel elezzjoni tal-Kunsill Lokali. 5 snin wara għadhom b'kissja waħda, tant li t-tarma kien qasam kollu u rrid jerġa' jsir kollox mill-ġdid. Xogħol li sar għal voti biss għal Sajt u 5 snin wara ma tlestix. Il-kellim tal-Oppożizzjoni għal Għawdex f'diversi mistoqsijiet parlamentari illi jagħmel kemm il-darba ġibet l-attenzjoni fuq dawn il-problemi, iżda r-risposti dejjem kienu evażivi. Dwar din it-triq f'dik li tidher bħala botta diretta lejn il-Ministru Ġustin Caruana, tkellem ukoll id-deputat Laburista Clint Camilleri. Camilleri qal li hemm bżonn ta' investiment akbar u immedjat sabiex isiru mill-ġdid numru konsiderevoli ta' toroq f'Għawdex, inkluż fin-Nadur, botta ċara lejn Ġustin Caruana. F'post fuq Facebook, is-Sindku ta' Nadur Edward Said sostna li din hi sitwazzjoni tal-biża' u inkwetanti ħafna għan-Nadurin u għal dawk kollha li jżuru l-Gżira Wċija. Huwa saħaq li bħala Kunsill se jaraw li jaħdmu id fit mal-awtoritajiet sabiex isir ix-xogħol meħtieġ, filwaqt li se jibqgħu jagħmlu pressjoni fuq il-Gvern ċentrali dwar dawn it-toroq.